Hemm bżonn aktar spazji miftuħa għal uliedna għaliex uliedna jixirqilhom li jkollhom ambjent tajjeb. Dan qalitu l-Kummissarju għall protezzjoni tat tfal Antoinette Vassallo waqt intervista fuq il-programm Net Live l-4 filgħaxija. Dispjaċini ngħid illi bil-pollution li hawn u bl-ammont ta' karozzi u kif il-ħajja sejra naħseb illi hemm bżonn li nridu nippruvaw noħolqu iżjed spazji imqarżar kemm huma żgħar biex noħolqu iżjed atmosfera nadifa, aktar atmosfera tajba. Xi tfal irridu nrabbuhom ġo ambjent tajjeb. Antoinette Vassallo qalet li riċentament il-Kummissjoni ta' Tfal għamlet riċerka flimkien mal-Università ta' Malta u d-Dipartiment tal-Edukazzjoni fejn minn daw is-surveys ħareġ li t-tfal jixtiequ aktar spazji miftuħa. Fl-istħarriġ ipparteċipaw madwar 250 tifel u tifla kif ukoll ġenituri u għalliema fost oħrajn. Hija qalet li minn dan l-istudju ħadu id-deċiżjoni li jaħdmu id fit mal-kunsilli lokali. Ħareġ l-istudju biċċar li t-tfal jixtiequ l-open spaces, jixtiequ li jkollhom post adekwat fir-raħal tagħhom u aħna wkoll għadna isma' ejja naħdmu mal-kunsilli lokali għax il-kunsilli lokali huwa stepping stone ukoll għal dawn l-affarijiet. Waqt l-intervista hija saħqet li t-tfal hemm bżonn li joħorġu fuq barra u jilagħbu, iżda minħabba n-nuqqas ta' spazji miftuħa dawn qed jispiċċaw jissakru id-dar u jqattaw ammont kbir ta' ħin fuq it-tablets.